L-Ambaxxatur Malti għall-UNESCO Joseph Velagauci wissa lill-awtoritajiet Maltin fl-obbligi li pajjiżna għandu lejn il-patrimonju Malti. Dan brabta ma' żvilupp li l-avukat Paolo Lija jrid jagħmel fi triq li Fran fil-Belt Valletta fejn illum hemm palazz tas-seklu 18. F'kummenti lil The Malta Independent on Sunday, Velagauci nota li l-awtoritajiet li qed janalizzaw dan il-permess jafu biżżejjed x'obbligi għandu pajjiżna skont il-Konvenzjoni tal-Patrimonju Dinji. Fakkar ukoll li l-World Heritage Center tal-UNESCO tirrakkomanda li proġetti li jħallu impatt sinifikanti jsirilhom Heritage Impact Assessment. Paolo Lija li huwa l-avukat personali tal-Prim Ministru Joseph Muscat diġà għandu fidejh il-permess biex isid żewġ sulari fuq dan il-palazz, apparti sulari ieħor li jkun iktar rittirat il-ġewwa mill-faċċata. Oriġinarjament l-applikazzjoni tal-Lija kienet ġiet rifjutata, iżda appella u eventwalment inħarġlu l-permess f'Diċembru li għadda. L-avukat li jaħdem ukoll għall-Partit Laburista issa fetaħ applikazzjoni ġdida biex ikabbar il-bini fis-sitt sular tal-binja. Iżda din l-aħħar applikazzjoni xejn ma niżlet tajjeb ma' laqdiet mhux governattivi li jistinkaw biex ikun protett il-patrimonju Malti u li qed iwissu li se tinqered l-skyline tal-Belt Valletta. Is-sofratendenza tal-wirt kulturali kienet oġġezzjonata tal-applikazzjoni oriġinali u qed tagħmel l-istess anke fil-każ tal-applikazzjoni attwali. Dan abbażi li l-palazz għandu sinifikat arkitettoniku u storiku. Ironikament, il-mara tat-tifel ta' Paolo Lija, il-Maġistrat Nadine Lija, ftit tal-jiem ilu nnotat l-importanza tal-patrimonju tal-Belt Valletta meta kkundannat Taljan li ħażżeż graffiti fil-belt kapitali ta' pajjiżna. Malta bħala pajjiż li ffirma l-Konvenzjoni tal-Patrimonju Dinji huwa marbut b'numru ta' obbligi internazzjonali imposti mill-UNESCO malli pajjiżna rreġistra lill Belt Valletta bħala sit ta' patrimonju dinji fl-1981.